Pajjiżna mifni bil-korruzzjoni u l-impunità. Mhux se naċċettaw li l-gvern u l-istituzzjonijiet l-oħra ta' pajjiżna jibqgħu jabdikaw mir-responsabbilitajiet tagħhom lejn il-Poplu Malti. Għajtu komuni mis-soċjetà ċivili fejn għal darb'oħra il-Poplu Malti reġa' ngħaqad biex isemma' leħnu kontra l-korruzzjoni istituzzjonalizzata tal-gvern u favur il-ġustizzja. L-erba' filgħaxija kienu diversi persuni li protestaw quddiem il-Parlament għaliex l-impunità u l-korruzzjoni għadhom ir-regola u mhux l-eċċezzjoni. Protesta li l-Prim Ministru Roberta Bela sejħilha waħda out of place. Iżda kif qalet fi sqarrija l-Aqda Repubblika insistiet li l-U-turns tal-Prim Ministru f'dawn l-aħħar jiem juru li Roberta Bela m'għandu l-ebda intenzjoni li jagħmel dak li huwa ġust, iżda li sempliċement irrid jagħti l-impressjoni li huwa anqas ħażin minn ta' qablu. L-Aqda qalet li l-Prim Ministru tal-Affarijiet tiegħu qatt ma kien jinnomina lill-eks Ministru Konrad Mizzi sabiex jirrappreżenta lil Malta fl-OSCE. Lanqas kien jaħtar lil Ġustin Karwana f'karga eżatt wara li kellha tirriżenja minn Ministru minħabba dak li kien żvelat fuq ir-raġel tagħha. Lanqas kien jaċċetta li jibqa' jkollu fil-grupp parlamentari tiegħu deputati li kontrihom hemm allegazzjoni ċarissima ta' korruzzjoni u reati kriminali serjissimi oħra. L-Aqda Repubblika saħqet li ma tistax tifhem kif l-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat Keach Kembri għadu jiġri barra u saħansitra jitħalla jitlaq mill-pajjiż frekwentament minkejja allegazzjonijiet serjissimi li saru kontrih u minkejja li huwa ċar li ħeba u għadu qed jaħbi evidenza kruċjali mill-pulizija. Il-protesta li saret l-erba' quddiem il-Parlament kienet indirizzata minn Julian Delija, Mark Anthony Sammut u Manuel Delija. Inċidentalment lejlit li saret din il-protesta, persuna jew persuni mhux magħrufa wadbu likwidu aħmar bl-iskop li vandalizzaw il-mafkar ta' Defni Karwana Galizja fil-Belt Valletta. Il-likwidu li nxteħed fuq dan il-mafkar li nsab quddiem il-qorti ċappos ukoll il-monument tal-assedju l-kbir li l-bażi tiegħu qed tilqa' fiha fjuri, xemat, messaġġi u ritratti ta' Defni Karwana Galizja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ikkundanna dak li seħħ u ddeskriva dan l-att bħala wieħed tal-mistħija.